F'nofs leġislatura dan il-gvern irnexxielu jeradika l-faqar kollu li żdied taħt il-gvern ta' qabel. Fil-fatt, statistika tal-Eurostat tikkonferma li fit 3 snin il-faqar naqas b'20,000 persuna. Skont il-Eurostat fl-2016, Malta kellha l-akbar tnaqqis mill-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea fir-rata ta' nies li huma mċaħda materjalment, bit-terminu użat huwa deprivazzjoni materjali estrema. Fil-fatt kien hawn tnaqqis ta' 3.7 punti perċentwali. Dan ikompli jibni fuq it-tnaqqis tas-sena ta' qabel li kien ta' 2.1 punti perċentwali. Dan kollu jfisser li n-numru ta' persuni mċaħda materjalment niżel minn 39,000 fl-2013 għal 19,000 fl-2016. Bekk anke fit-tnaqqis tal-faqar Malta issa hija l-aqwa fl-Ewropa. Fost oħrajn meta mqabbel mal-2015, is-sena li għaddiet Malta kellha tnaqqis sostanzjali fin-numru ta' persuni taħt 18-il sena imċaħda materjalment bit-tnaqqis ta' 4.1 punti perċentwali. Adulti bejn 18 u l-64 sena fejn naqas b'4.3 punti perċentwali u tnaqqis ta' 1.2 punti perċentwali għal persuni tal-fuq minn 65 sena. Barra minn hekk kien hemm tnaqqis fin-numru ta' persuni li qalu li ma jaffordjawx btala ta' ġimgħa darba f'sena li naqas saħansitra bi 18.7 punti perċentwali mill-2013. Barra minn hekk meta mqabbel mal-2013 naqas b'7.6 punti perċentwali in-numru ta' nies li qalu li ma jaffordjawx ikla bil-laħam, ħut, tiġiġ jew ekwivalenti veġetarjan kuljumejn. Dawn il-figuri huma bbażati fuq id-dħul tal-familji fl-2015. Dan ifisser li r-riformi importanti u soċjali li saru kemm fl-2016 u l-2017 għadhom mhux riflessi f'din l-istatistika. Miżuri li fost oħrajn qed igawdu minnhom eluf kbar ta' pensjonanti, anzjani, romol, ħaddiema, familji u tfal, persuni b'diżabilità u persuni b'idħul baxx jew medju.